Abbozz ta' liġi li għandu lan li jkompli jkabbar il-libertà tal-espressjoni f'pajjiżna. Kienet din ir-reazzjoni tal-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici l-għada li fil-Parlament resqet emenda li tipproteġi aktar lill-artisti. Dan fid-dawl tal-fatt li l-mexxej tar-River of Love, Pastor Gordon Manxe, talab lill-Pulizija biex tieħu passi kriminali fil-konfront ta' 3 artisti lokali, fosthom fil-konfront tad-direttur ta' Teatru Malta, Sean Buħaġar. Dan wara li l-istess Manxe ħassu offis b'kummenti satiriċi li saru fil-konfront tiegħu. Il-Ministru Bonnici sostna li huwa jemmen bisħieħ fil-libertà tal-espressjoni skont il-parametri tal-liġi u ma jistax jippermetti li din tiġi maħnuqa. L-artisti meta jitellaw produzzjoni dan huwa l-post tax-xogħol tagħhom. Dan huwa il-mestier tagħhom li tmur għax-xogħol u mbagħad tmur lura d-dar flok tinġabar tmur l-assa tal-pulizija għax hemm min juża il-liġijiet biex jattakka l-artisti dik mhix aċċettabbli f'Malta, mhix aċċettabbli. U aħna rridu li nkomplu nsaħħu il-libertà tal-espressjoni artistika anke xu fl-interess tad-demokrazija tagħna. Il-Ministru Bonnici qal li dan l-episodju juri differenza kbira minn dak li kien iseħħ fil-passat, meta f'episodji li seħħew taħt amministrazzjonijiet preċedenti, il-Gvern ta' dak iż-żmien ma kien għamel xejn. Ta' kien hemm affarijiet simili fi żmien Gvern Nazzjonalista, il-Ministri kienu qagħdu sikta u tħallew l-artisti jitresqu l-qorti daqs li kieku huma kriminali mingħajr intervent leġislattiv ta' xejn. Gvern Laburista mhux hekk, Gvern Laburista aġixxa mill-ewwel, jiena nirringrazzja minn qalbi lil sieħbi il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri illi fit miegħu għamilna dak kollu meħtieġ biex inresqu abbozz ta' liġi li għandu lan li jkompli jkabbar il-libertà tal-espressjoni artistika.